Nar l-imnarja ser issir l-ewwel edizzjoni tal-Hospice Malta Festa Sport, li fija ser jieħdu sem diversi assoċjazzjonijiet sportivi biex jinġabru fondi għal Hospice Malta. Idħul mid-donazzjonijiet se jmur biex jitlesta St. Michael Hospice, l-ewwel faċilità għal kura paljattiva f'Malta. Il-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima osserva kif f'din il-Festa Sport entità governattiva u s-settur tal-volontarjat flimkien ma' assoċjazzjonijiet sportivi qed iwasslu l-messaġġ li b'ħidma professjonali nistgħu nagħmlu differenza. Għandek udjenza oħra ulterjuri li hija l-udjenza sportiva li ħatkun qed tagħti il-kontribut tagħha sabiex propju hospice teqpa' tagħmel differenza fil-familji Maltin u għawċin kollha. Il-kap eżekuttiv tal-Hospice Malta Ken Idzelija qal li l-fondi miġbura ser jiġu investiti f'servizzi ġodda u jkabru dawk eżistenti. Bħalissa l-Hospice Malta li la topera 33 sena qed toffri s-servizzi tagħha lil madwar 1300 familja. Din l-attività flimkien kollaborazzjoni ma' Sport Malta inkomplu l-ħu dan lan għaliex id-donazzjonijiet imorru dirett għal dan il-proġett. Allora nirringrazzjaw ħafna l-Sport Malta u l-assoċjazzjonijiet u l-pubbliku ġenerali li ħajsapporti għana f'din l-event. Intant il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar tkellem dwar kif permezz ta' din il-kollaborazzjoni Sport Malta qed tmur lil mill-ħidma tagħha fis-settur sportiv u qed taqgħad l-isport ma' nobli ieħor. Il-programm ta' din il-festa sportiva ser jkun varjat b'għadd ta' dixxiplini sportivi fosthom il-beach soccer fil-Bajja sabiħa ta' Birżebbuġa u anke turnew tal-snooker. Kull parteċipant ser jintalab jagħmel donazzjoni żgħira li permezz tagħha ikun qed jgħin il-Hospice Malta. Kulħadd huwa mistieden jipparteċipa.